Dan kienet Mr. Jerome. Jerome għandu 16 sena. Jerome dittuġa u saqajh. Imorru għand it-tabib. Għalli xider ċar li għandu tumur f'saqajh it-tifel. Kif għalli hekk, iswed biss tibda tara u tibqax tara. Qed naraw xarbank flimkien bħalma smajt ħafna nies qabli jgħidu għad is-sitwazzjoni u inti qasbis taf li għandi t-tifel ma' ġenbien u t-tifel diġà għandu tumur f'saqajh. Min kif sirt naf dis-sitwazzjoni ma rsaċ iktar li ċimiterju, ma stajċ immur fuq l-qabar ta' missieri, ma stajċ. Għax kont inqum bil-lej noħlom qed nara r-ritratt ta' missieri fuq l-qabar u r-ritratt ta' tifel tiegħi ma' ġenbu. Lil Jerome jgħidulu li jista' jitlef saqajh. L-aħħar kelma laqgħa li Jerome kienet baqdi taf tkun l-aħħar darba tarani b'żewġ saqaj. Jieri it was a reality li kienet mixja magħna dir-realtà. Għalilna l-operazzjoni suppost ħatiħu 8 hours. Jekk jkollna niġu biex naqtawlu saqajh, wara 2 hours inkunu lesti, allura dejjem moħħna fl-arloġġ, kellna arloġġ fil-kamra. Inħarsu lejn l-arloġġ. Isa. U kif qabeż is-satejn u ma ġiex is-serġin u kif qabżu 3 sigħat, orrajt fil-ħadna, kollox sew, salva saqajh. Nixtieq nirringrazzjakom tad-donazzjonijiet li tajtu s-sena l-oħra għax permezz tagħhom jiena fiqt mill-kanċer issa u nappella terġgħu tagħtu d-donazzjoni tagħkom illum sabiex dawk li għaddejjin minn dil-marda u dawk li għad sfortunatament jgħaddu ifiqu bħali wkoll. Grazzi. Bit-telefonata tiegħek kieku taf kemm qed tagħmel ġid. Ġempel issa u grazzi.